L-iskandlu tal-Palazz ta' Beppe tant ħarbat lill Partit Nazzjonalista u l-Viċi Kap tiegħu li minn meta fil-15 ta' Marzu ħabbarna li se nkunu qed niżvelaw każ skandaluż li jinvolvi lil Beppe Fenek Adami, il-Viċi Kap Nazzjonalista ma ffaċċjax lill-midja għal darb'oħra. Dan meta skont kif maqbul fid-Dar Ċentrali u għal wiċċ ewlieni tal-kampanja aggressiva li qed imexxi l-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt fil-perjodu qasir ta' bejn il-25 ta' Frar u l-15 ta' Marzu għamel 4 konferenzi tal-aħbarijiet. Bl-aħħar waħda tkun propju ftit sigħat qabel bdew ħerġin dettalji dwaru u meta staqsejnieh kemm tiswa il-proprjetà tiegħu. Kemm tisma' li tiswa d-dar tiegħek, Dr. Fenek Adami? Mela, Minn dakinhar Fenek Adami ma ffaċċjax lill-midja. Kif wara kollox għamel il-kap tiegħu Simon Busuttil li tkellem biss minn wara l-podium u kull meta morna bid-dokumenti f'idejna biex jispjega ħarab il-mistoqsija. Dr. Busuttil, hello. Xtaqt nistaqsik xi domandi dwar Beppe Fenek Adami jekk ma jimpurtax. Nista' nistaqsik domandi dwar Beppe Fenek Adami? Għaliex le? Għaddew aktar minn 2 minuti minn meta bdejna noħorġu l-istorja. Għaddew aktar minn 2 minuti. L-imkien tagħna fissru kif dan juri biċ-ċar li għalkemm il-Partit Nazzjonalista qed jgħid li m'hemm xejn ħażin, fil-kurituri tal-istamperija jafu li hemm ħafna xi twieġeb. L-aktar wara d-dikjarazzjoni ta' Busuttil li jekk isib xi ħadd jagħmel xi ħaġa ħażina jitfgħu il-barra f'minuta. Però jekk iġġib li inti nitfa' ta' xi ħaġa ħażina li jagħmlu, taf kemm idumu biex joħorġu minn dak il-bieb? Laqqas minuta. Iżda fil-każ ta' Fenek Adami għadu m'għamilx hekk anke għaliex fid-Dar Ċentrali jafu li hemm aktar xi joħroġ u mhux dwar dan il-Viċi Kap biss.